Paċmakom, ħabib. Illum ġibt miegħi karta tal-flus li kif taraw għandha valur ta' 5 euro. Però jekk din il-karta naffiċar u nattana, hekk. Din il-karta x'valur ikollha? Tajguli fader, mhux xorta 5 euro, għandkom raġun. Però, jekk jiena din il-karta tal-flus, narġa' naffiċa sewwa. U mhux talli naffiġa, talli nisħaqha nirfisha taħt saqajja, kif sejjer nagħmel issa. Ekku, issa din il-karta tal-flus, x'valur se jkollha? Tajdu li fader mhux xorta, għall-volja rfista u sħaqta. U għattanta u ħammixta xorta baqet bil-valur ta' 5 euro. U ngħidilkom għandkom raġun. Ħafna drabi l-aħwa jiġrilna li fil-ħajja niġu f'ċertu sitwazzjonijiet li huma ibsin li lilna jafġuna, li lilna jtaqluna, jkissruna. U anki xi drabi aħna nħossuna midinbin u dajfin li xi kultant jiġri li naqtaw qalbna. Però llum il-kelma ta' Alla sejra tamlinna l-qalb u tfakkarna li aħna xorta waħda għandna valur kbir quddiem Alla. Li aħna għandna valur quddiem Alla mhux tant għal dak li nagħmlu, imma għal dak li aħna nissew wis għal Alla. Il-valur tagħna huwa kbir għax barra li aħna wliedu, aħna il-prezz tagħna tal-fidwa tagħna huwa kbir għax aħna swejnilu lill-Missier id-demm ta' Ibnu Ġesù. U llum għandna l-figura ta' Pietru li dan jagħmlilna l-qalb. Pietru li minkejja li ċaħda tliet darbiet lil Ġesù, minkejja li abbandunah, minkejja li telqu flimkien ma' sħabu, imma xorta waħda il-mulej tagħna Ġesù ma ċaħdux mill-weda li jagħmilu li jkun kap tal-Knisja. Ġesù ma ħax għalih, tantu hekk li qallu wara li tkun erġajt lura sewwa wettaq lil ħutek. U proprju Ġesù llum naraw fil-Vanġelu jirrabilita lil Pietru billi ġalu jikkonfermu jiddikjara imħabtu lejh għal tliet darbiet. U allura l-aħwa naraw kif Ġesù ma jibżax mid-djuvija tagħna, ma jibżax mid-nub tagħna, imma jibża għalina. L-iktar importanti huwa li wieħed ikollu dispjaċir kbir għal dak li jkun għamel. Infatti Pietru jgħidilna l-Vanġelu beka biki taqsim il-qalb. Illa għax kienu ħobbu lil Ġesù, kienu ħobbu ħafna, imma kien dajjef. U San Pawl jagħmlilna l-qalb waħda mill-liter tiegħu jgħid li fejn hemm id-dajjef hemm tissab il-qawwa ta' Alla. Għalhekk l-aħwa ma niddejqu xejn duru lejn il-mulej u anke jekk inħossuna dajfin, għax nafu li Alla se jqawwina. Fil-fatt llum fl-ewwel lezzjoni naraw kif Pietru bil-kuraġġ kollu wara li niżel fuq l-Ispirtu Santu flimkien ma' sħabu jaffronta lis-Sanedrin, l-awtoritajiet. Lut u propju jgħidlhom li huwa iktar importanti li jobdi lill-Alla milli lilhom il-bnedmin għax kellhom kmand speċifiku biex imorru u jxandru il-bxara tajba lil ħolqien kollu. U Pietru flimkien ma' sħabu bdew minn Ġerusalemm minn pajjiżhom. Għalhekk nagħmlu l-qalb l-aħwa. Għandna Alla li lilna jħobbna u jħobbna b'xejn u mhux sejjer jerġa' lura mill-kelma tiegħu li jħobbna u jħossibna u jħarisna. Tislijiet mill-konventana tal-Kapuċċini tal-Kalkara. Paċi u ġiet lilkom il-koll. Saħħiet.